Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Mit-22 ta' frar dawk il-first time buyers li xtraw proprjetà sena li għaddiet u li għalija ħadu self mill-bank se jkun jistgħu jibdew japplikaw mal-awtorità tad-djar biex igawdu mill-miżura ta' lotja ta' 1,000 euro fis-sena għal 10 snin. Il-Gvern ħabbar id-dettalji waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Prim Ministru Robert Abela fil-Berġa ta' Kastilja biex bekk qed titwettaq miżura oħra elettorali f'inqas minn sena mit-tħabbira tagħha waqt il-kampanja elettorali. Il-Prim Ministru qal li l-iskop tal-lotja huwa wieħed ċar li l-Gvern jgħin liż-żgħażagħ biex il-ħolma tagħhom li jkollhom l-ewwel dar ma tkunx peace iżda ħolma sabiħa li ssir realtà. Il-Prim Ministru spjega li l-Gvern irid ikun maż-żgħażagħ fl-ewwel passi ta' dan il-vjaġġ li jkunu l-aktar ibsin mill-bqija tal-vjaġġ. Din l-iskema se tkun qed tingħaqad mal-ħafna li l-Gvern daħħal matul is-snin maħsuba għal dan il-għan. Uħud huma maħsuba għal ħafna bħat tneħħija tat-taxxa tal-bolla għal first time buyers, oħrajn huma maħsuba għal dawk f'ċirkostanzi partikolari bħal iskemi equity sharing u New Hope kollha ban qawwi ta' ġustizzja soċjali. Il-Prim Ministru konkluda li dan hu l-aktar gvern li ħadem biex kulħadd ikollu saqaf fuq rasu bil-prinċipju jkun li f'dan il-pajjiż kulħadd ikun jista' jwettaq l-aspirazzjonijiet u l-ħolm tiegħu biex jasal fejn jixtieq. Dan wassal biex fl-aħħar snin kellna żieda qawwija f'dawk illi saru sidin ta' darhom. Jekk naqbdu mill-2013 il-qudiem kellna 45,000 familja illi saru sidin ta' darhom. Waħda mill-ogħla rati ta' home ownership fl-Ewropa sħiħa. Il-Prim Ministru temm jgħid li dan gvern li l-kelma li jagħti żomma u determinat li jkompli jġib din il-bidla pożittiva f'ħajja in-nies. Il-gvern jibqa' wieħed li huwa qaċċan għax-xogħol, jibqa' gvern li huwa wieħed dinamiku u gvern li determinat li jkompli jġib bidla pożittiva fil-ħajja tal-poplu Awċi u Malti kollu. Nirringrazzjakom. Fl-indirizz tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa qal illum il-ġurnata qegħdin naraw kif l-awtorità espandiet il-ħidma tagħha u m'għadix assoċjata biss mal-akkomodazzjoni soċjali. Is-Sur Zerafa spjega li din lotja mhux se tkun soġġetta għal test tal-mezzi u li l-Awtorità tad-Djar se tkun qed toħroġ il-pagamenti permezz ta' bank transfer direttament fil-kont tal-applikant jekk huwa benefiċjarju waħdu jew fil-kont konġunt fil-każ li l-applikanti jkunu koppja. Il-pagamenti dejjem jinħarġu f'Ġunju ta' kull sena, iżda bid-differenza li kull min xtara proprjetà fis-sena 2022, ġifieri kull min xtara proprjetà is-sena l-oħra, dak jew dawk iridu japplikaw minn nhar it-tnejn sal-aħħar ta' Mejju biex jirċievu il-pagament tagħhom f'Ġunju ta' din is-sena stess. Kull min xtara proprjetà f'din is-sena għandhom ċans sa Marzu tas-sena ta' wara biex japplikaw. Il-pagament jinħareġ f'Ġunju tas-sena d-dieħla. F'każ li żewġ applikanti jkunu qed jixtru proprjetà flimkien iżda wieħed mill-applikanti ma jkunx first time buyer, l-Awtorità tad-Djar se tkun qed tara li xorta waħda l-applikant eliġibbli jikkwalifika għal din l-iskema pagament ta' 5,000 euro fuq 10 snin. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrik Galdes qal li din lotja tidħol perfettament f'dik li hija l-kullana ta' servizzi, għajnuniet u skem li l-Gvern daħħal fis-seħħ tul dawn l-aħħar snin fis-settur tal-akkomodazzjoni. Dan huwa settur reżiljenti minkejja l-isfidi kollha li qed tesperjenza d-dinja għax dan il-Gvern qatt ma abbanduna lil dawk li tifittxu jaċċessaw is-suq tal-proprjetà, anzi qed jiżdiedu l-inizjattivi sabiex kull min jaħdem u jistinka biex jixtru l-ewwel proprjetà tiegħu jiġi aġevolat mill-Istat. Illum qed nerġgħu nuru biċ-ċar kemm dan il-Gvern jinvesti fin-nies u jkun magħhom fl-aktar momenti li jkollhom bżonn l-għajnuna. U għalhekk lil Maltin u l-Awċin għandhom il-fiduċja fina. L-applikazzjonijiet se jkunu jistgħu jiġu aċċessati mis-sit housingauthority.gov.mt.